f'dan il-programm jidhru xi prodotti kummerċjali. Dan il-programm huwa adattat għal kull età. Is-sara tat-tajba minna ftit ieħor ser tibda prime time tal-lejla. Lejla ser nospita lill-kantant u mużiċist Dario Genovese. Dario għadu kemm nieda kollaborazzjoni flimkien mal-kantant leġendarju Freddie Portelli. Verżjoni ġdida tal-kanzunetta klassika ta' Freddie Ma kellekx tort. Il-lejla nisimgħu id-dettalji kollha kif bdiet din il-kollaborazzjoni. Tajjeb li ngħidilkom li l-ewwel kitarra li qatt kellu Dario, bħalissa qegħdin taraw bil-kitarra, l-ewwel kitarra li qatt kellu Dario rata Malta kollha, biex nkun preċiż rata l-Ewropa kollha. Nisimgħu id-dettalji kif rat il-kitarra ta' Dario l-Ewropa kollha minn hawn ftit ieħor għax prime time jibda issa. Prime time qed jiġi mossal lilkom grazzi għal This is the new Seat Arona at Continental Cars. United Colors of Benetton. Solpadeine soluble. St. Thomas Hospital. Total is a great choice. Is-sara tat-tajba u nilqakom għal prime time illum il-ġimgħa jibda l-weekend min jaf kemm minnkom ilkom toddu l-ġranet biex jibda l-weekend u biex żgur nidħlu fl-atmosfera tal-weekend il-missieden tiegħi illum huwa kantant u mużiċist. Nilqa' miegħi lil Dario Genovese. Kif Dario? Is-sara tat-tajba, grazzi tal-li ċettajt l-istedina. Tista' takkomoda ruħek, ma stajtx ma nilqekx bil-mużika tiegħek. Sofija, ħan nirreġistrak. U nitolbok naqra informazzjoni dwar id-diska favorita tiegħi minn tiegħek, Sofija, għax għandha ħafna kurżitajiet. Isem ikun jom? Dario Genovese. Dario Genovese. Data ta' twelid? L-ewwel ta' Lulju 1992. Mela laq 30 din is-sena. Ejwa, eżatt. Fejn inti mwieled, Dario? Il-Pietà. Pietà. Residenti? Iklin. Iklin. Professjoni? Għallim tal-mużika f'parti l-Indo, ovvjament. Mela ħajtek id-dur mal-mużika. Eżatt. X'kont qbad fil-qoċċija, Dario? Ktieb. Ma morġ smer. Mhux ħażin, mhux kieku kien ktieb tal-mużika, kont inkun iktar naħseb. Kien ikun eżatt. Imma ktieb, għallim, ġifieri. Eżatt, hemm qegħdin. Ma morġ daqshekk żbaljat. Fakkarni Dario, min idoq il-kitarra, l-papa jew il-mama? Il-papa jdoq il-kitarra u jkanta wkoll, ġifieri imma l-mama tkanta wkoll. Allura issa l-familja Hija le. Mhux l-ewwel darba li kollok gig jiġi jarak il-papa u jispiċċa fuq il-palk miegħek? Iwa, fis-sens ġrat li fil-passat li anka studentu għal xi performances li kienu importanti u hekk jitlajna f'jamel waħda. Fis-sens inħossa xi ħaġa sabiħa. U ovvjament hija xi ħaġa li vera taqqadkom u l-mużika hija xi ħaġa. Il-mużika taqqadna u ġifieri l-ispirazzjonijiet li għadhom sal-lum miegħi fil-fejn tidħol mużika kienu għax smajtom minn dukon zaħir għax kienu jismaw dawk it-tip ta' diski u tipo ġew transferred li. U rnexxielu jinbeddel passjoni kbira li għandek għall-mużika. Naħseb li minn dejjem kienet fija, ġifieri ma niftakarx memorja ta' ħajti fejn ma kienx toġobni l-mużika. Dario, biex il-qajtek bid-diska favorita tiegħi minn tiegħek jiena, Sofija, għandi kurżità. Di Sofija minni? Sofija ma teżistix fis-sens. Ma teżistix, Sofija. X'led dawn għamilt li? Konti li nibni kastellin. Meta nkun qed nikteb kanzunetta ħafna drabi toħroġ il-melodija toħroġ hekk randomly u l-ewwel kelma li ġiet f'moħħi u hi fil-chorus, jiġifieri parti issa importanti kienet Sofija. Minn tant ismijiet isu imbagħad ħafna biex inbiddel il-melodija u nbiddel l-isem ma toġobnix. Issa nħoss li hekk ġiet dak l-isem. La fir-realtà veru, max la tkun ġietek l-ispirazzjoni b'dak l-istil. Eżatt, jiġifieri nħoss li ffitjat mad-diska, sinjal li ffitjat biex kantajta hekk l-ewwel darba. Allura I trust my first judgment, ma fil-verità ma naf il-ħadd Sofija. Mill-frażijiet kollha ta' Sofija tad-diska mill-lirika kollha il-favorita tiegħek li mi? Naħseb hemm parti fejn tgħid fear is here to stay, so I just have to learn to live this way. Speċi nħoss li fil-ħajja biex teleb il-biżgħat mhux li ħadd eliminhom għax hemm ħajqpaw. Just tidra tgħix bihom.
Isma' Dario fil-music video qed narawk bħalissa, qed narawk tbitter. Vera, inti tbitter. Ġifieri jekk ikolli impenġi kelb bħal tfal hekk jew qattus ukoll qastar, forsi naħseb taħsbu ġurdin. Allura kif għamiltu għadik? Dak huwa stop motion jgħidulu li bażikament inti tieħu ħafna ritratti, ritrattek bħalma kienu l-cartoons fl-antik, ġifieri kull darba li tagħmel moviment żgħir tittieħu ritratt ieħor. U bej il-gaps tar-ritratti kienet qed tidħol mara tiegħi li taf tpenġi. Kien xogħol dik il-pittura. Eżatt, u kull darba żżid biċċa żgħira ma' frak għax inkella l-qabża tidher. Ara kemm ir-ritratt ħadtu? Ħadna madwar 700 ritratt naħseb. F'temp ta' kemm da? Xi 5 sigħat bis-setup u kollox naħseb. 700 ritratt. Dario, qed nitkellmu fuq ix-xogħol tiegħek, qed nitkellmu fuq il-mużika tiegħek, ma jistax jonqos li nisimgħu il-kollaborazzjoni li għadek kemm nidejt flimkien ma' Freddy Portelli. Ħanaraw silta. Iżda llum jiena erġgħet lura li għax naf li int ma kellekx tor. Kien gideb dak li qalu fuqek il-ħbieb. Issa naf li ma kellekx tor. Dario, dik kienet verżjoni ġdida tal-kanzunetta klassika ta' Freddy Portelli. Lil Freddy ilek tafu. Lil Freddy issa li nafu xi 5 snin naħseb. U kif nibded il-kollaborazzjoni hekk, kif ġitkom l-idea? L-ewwel li tqajt miegħu meta kont għadni mal-grupp, mal-band u konna ġifieri kellimni morna għandu x'nafjena. U mbagħad jiena li vera ispirat mill-mużika speċjalment tas-sittinijiet u s-sebgħinijiet u hekk, xtaqt niqpa' b'kuntatt miegħu u fis-snin ta' wara ġifieri dejjem żammejt kuntatt, nibgħatu emails, immur għandu spiss u issa żammejna relazzjoni ħajja, ovvjament naqrib sa biex xedjulu hekk biex issib ċans tiltaqa' ma nipprovaw nżommu hekk xi darba darbtej fis-sena. Nimmaġinawkom li meta tiltaqgħu żgur fuq il-mużika titkellmu. Iwa, irrakkonta li ovvjament ħafna stejjer li vera nożżhom għax u għannu ma kollha interessanti, ġi għandu ħajja interessanti ħafna m'għandu bżonn l-ebda introduzzjoni. U apparti minn hekk għalija jgħinuni anke ishom tips u għax qegħdin fl-istess qasam. Inti tieħu l-kitarra miegħek u mhux l-ewwel darba li tintefgħu timprovizzaw. Fil-fatt hija nibdet l-idea li nagħmlu dil kollaborazzjoni fuq ma kellekx sort propju minħabba jamming session ħadd sta sejħelek għax konna tindoqqu flimkien jiġifieri d-dar tiegħu jiena hu. Letteralment improvizzaw b'mod każwali. Eżatti, u għatlu insomma għatlu di toġobni tiegħek jew xi ħaġa hekk ma niftakarx bl-eżatt. U għamilni flimkien, ġifieri u kien bil-mara wkoll filmjat bil-mobile, insomma. Mbagħad intlaqtet tajba x'kont anke tfajta Facebook u hekk alla volja ma kienx xi footage ġifieri tal-mobile. Letteralment hekk bil-mobile. U dak il-ħin qalli għax ma jien kont semmejtlu nixtieq nagħmel xi proġett miegħu. U dak il-ħin insu qalli għax ma naħamlux din. Issa ħarġet tajba. U insomma minn dak il-ħin nhar l-hemm din naħdem fuqha. U wasalna f'dal punt fejn nexxilkom ittuna verżjoni ġdida ta' din il-kanzunetta klassika ta' Freddy. Esprit, level 1 at the point. Dario, qabel ikollok gig importanti, għandek xi rutina qabel ma titlu on stage x'tagħmel? Jekk ikunu gigs ifhimni żgħar, normalment m'għandix rutina, imma meta jkolli performances li huma su stage naqra iktar kbir, forsi jkollok naqra iktar ansjetà. Inħoss li exercise, fis-sens mhux ħanġri xi maratona. Imma titla naqra pump. Dik naqra pump ikolli bżonna mqar jamming backstage jew naf ġirja tajbek sprint waħda kemm isa qalbek tibda tħabbat. Ittella naqra l-adrenalina. Ejwa. Dik l-iktar meta kont iżgħar kont inħobb nisma' xi album hekk, naqbad xi album ta' xi artisti favoriti tiegħi
u ngħid nisma' album mill-bidu sal-aħħar hekk idaħħalni naqra fil-mood ma m'għadniex nagħmel allum. Isma' Dario, aktar kmieni bdejna nsemmu li waqt il-music video ta' Sofija nitek il-mara kien f'idejha x-xogħol li tpitter, inti u l-mara rnexxilkom tiżżewġu eżatt qabel il-pandemonju kollu laqan fid-dinja b'Covid. Eżatt, aħna ġifieri konna naħseb l-aħħar weekend ta' tiġijiet għax fis-7 ta' Marzu ta' 2020 fejn kien hawn l-ewwel każ reġistrat Malta u l-mara ftit qabel issa meta bdiet tissemma li qiegħda fl-Ewropa and what not. Kienet qalt li nispera li ma tiġix hawnhekk u jiena qisni f'moħħi vera ma ħsibx li ħadd jikber daqshekk. Għax kellna oħrajn bħal Metcaw jew swine flu. Iżu baqgħu dejjem, speċjalment Malta baqgħu naqra kontrollata ħafna. U għattilaw li tinkwieta, insomma mbagħad kien l-ewwel case f'dak nhar tat-tieġ imma it was too late to cancel. U l-ġimgħa ta' wara f'daqqa waħda kulħadd id-dar. Mar nexxielkom bl-eżatt. Isma' l-mara qalt li dak nhar tat-tieġ kellek regola waħda x'tosserva u ma rnexxilek x'tosserva imma kserta. Ir-regola kienet li ma nkantax fit-tix tiegħi stess, għax qalt li inti dejjem tkanta kull fejn tmur jgħidulek biex tkanta, qalt li nirridek li l-tix tgawdi u ma tkantax. Però sforzawni minn familja speċjalment tan-naħa tagħha allura qisni. Mhux kantaj, Dario. Konna kantajna telat il-mara wkoll, alla volja qalat il-wire tal-mikrofon biex ma tinstemax. Biex ma tinstemax? Fir-ritratti qiegħda taħsbu cordless microphone. Rajta kemm tħaddem rasa? Kantajna Desire ta' Claudette Paċi. Li mistaġbin waqt it-tiġijiet kemm tqajjem atmosfera. Iwa, naħseb għall-party għall-vibe hija. Dario, minna uftit oħra għandina challenge għalik li għandha x'taqsam mal-atmosferi li jirna xelek tqajjem waqt il-gigs tiegħek, imma mhux għal-ississa wara r-riklami. Anzi, laqgħet insemmu r-riklami. Dario, ħanaraw fil-mażżejra ta' kitarra. Ħanaraw ħissara. U kulħadd ovvjament qed jarafha del-kanzunetta li mi, però kif niġu lura Dario ħanejdu x'għandha x'taqsam del-kitarra miegħek tajjeb. Ħammorru għal naqra żejra r-riklami, pa' hemmhekk. Kreati b'mod speċjali għal ġisem maskili u komdi sabiex jintużaw kuljum. Il-Molika Premium Men's Pants, kreati biex ma jinħassux u ma jagħtux fil-għajn. Joffru protezzjoni fejn l-aktar li għandhom bżonn l-irġiel u bil-lasktu sabiex jalqu mal-kuxtejn. Issibhom ukoll fil-forma ta' pouches u V-shaped pads. Il-Molika Premium Men's Pants jinxtraw biss minant l-ispiżjar. Itlob kampjun b'xejn mill-ispiżerija biex tippruvhom. Baroness is a low-in-fat, lactose-free cheese, which is rich in calcium and natural milk protein. Baroness is made from Austrian pasteurized milk. Keeping you healthy, Baroness. The most dramatic story of the season plays in the Champions League final. Unbelievable! Beat the stress of the game. Visit our showroom in Hull, Ormy. Freedom! So fresh, so new. Okay. Freedom! It's all for you. All for you. Freedom! Għandi aħbar tajba lik. Issa li għadda s-sajf, is-soppa bnina u mima dal-waqt terġa' tibda siba fil-ħwina tewlenin. Soup's so good, everybody wants some. L-uġieħ, dak li jibda bil-mod, jippersisti u jsir diffiċli għalik li tikkonċentra u tiċċaqlaq. Għal dan it-tip ta' uġieħ, fejn xejn ma jaħdem, Solpadin Soluble, formula attiva ta' codeine, paracetamol u kaffeina. Minħabba li tista' tħallathom mal-ilma, l-effett tagħhom huwa darbtejn aktar maġġel minn sempliċi paracetamol. Solpadin huwa mediċina indikata trattament ta' uġieħ akutu moderat li ma jonqosx bl-użu ta' mediċini oħra bħal ibuprofen jew paracetamol. Codeine jista' jikkawża dipendenza. Uża l-30 biss, dejjem aqra l-fuljet li ssib fil-kaxxa. We believe that people should be proud to show where they live. We only use experts and trusted contractors to work on our projects, who are also continuously supervised by our dedicated hands-on architect and project manager. We build nicely designed projects on time, using high-quality materials while respecting the neighbors around us. We are Cosmopolitan Developments.
F'dan il-programm qed jidhru xi prodotti kummerċjali. Nilqakom lura għal Prime Time qiegħed lejla fil-kumpanija tajba ta' Dario Genovese, kantant u mużiċista, kemm tagħna kollaborazzjoni mal-leġġenda tal-mużika Maltija Freddy Portelli, hekk tajtuna verżjoni ġdida tal-kanzunetta klassika ta' Freddy li smajna ftit ilu. Ejwa, fis-sens il-kanzunetta hija popolari, ġifieri dejjem anke. Però sabiħ li rnexxilkom ittuha il-verżjoni tagħkom, le? Il-fatt li bejnietna ovvjament age gap u ġejjin minn kulturi, minn trobbija, minn kollox differenti, ġenerazzjoni differenti. Nħoss li dik tagħmilha tagħtiha xi ħaġa ġdida, fimt huwa kulur ġdid. U l-vuċijiet tagħna flimkien jiġifieri inħoss li qablu tajjeb ħafna. Dario, qabel tlaqna r-riklami rajna silta mill-kanzunetta Another Summer Night ta' Fabrizio Faniello. Dik il-kitarra, x'għandha x'taqsam miegħek? Dik il-kitarra hija l-ewwel kitarra li kelli jiena f'ħajti. U kif spiċċat il-kitarra tiegħek? Meta bdejt nitgħallem il-mużika ġifieri kont immur l-School of Music, min kien jallimni l-kitarra kien il-kitarrist li daq f'dak il-music video, ġifieri kienet il-kitarra tiegħu. U meta bdejt nitgħallem ma kienx ħadd kelli kitarra tiegħi, ġibi xi bih il-kitarra insomma u kienet dik il-kitarra. Kienet available on sale u di għandek dil-kitarra. Il-kitarra għandi, illum il-ġurnata ġifieri qed bħalissa qiegħed id-dar tommi u missieri ma ġifieri għadha tiegħi. U jekk tiġi biex taħdem u biex iddoq biha jirnexxilek iddoq. Ġifieri għadha tajba imma hija Spanish guitar ġifieri iktar klassika. U l-ħoss tagħha jkun ħoss differenti minn dil-kitarra. Ikun ħoss differenti għax anke l-strings huma differenti u l-vibe li tagħti huwa differenti. Dario, laqdin hawnhekk u għandek il-kitarra, mhux il-kitarra ta' Another Summer Night, għandek il-kitarra tiegħek. Ma nistgħux ma nużawiex naqra. Issa jien naf li inti magħruf għalkemm jirnexxilek tqajjem atmosferi tajbin waqt il-gigs tiegħek. Issa għandi challenge żgħira għalik sewwa. Ejn immaġinaw li hawnhekk għandna udjenza u għandna bżonn intuhomna atmosfera jenna fejn ngħidu atmosfera romantika. Li ma disk ndoqqulhom. Mela, romantika di jħobbuha ħafna naħseb. Wise men say only fools rush in, for I can't help falling in love with you. U jekk ħammorru atmosfera nostalġika, jekk xi ħaġa ta' nostalġija. Nostalġija, mela. Di naħseb kulħadd jafa. When the night has come, the land is dark, and the moon is the only light we'll see. Issa tal-aħħar jekk għandek atmosfera qudiemek u għandek bżonn tqajjem il-party. Li ma ndoqqulhom. Left a good job in the city, working for my man every night and day. And I had never lost a minute of sleeping till I used to ride on a riverboat queen. Big wheels keep on turning, Proud Mary keeps on burning, rolling, rolling, rolling on a river. Grazzi Dario, grazzi li ġejt il-taqa' miegħi l-lejla, napprezza ħafna li sibt il-ħin u iktar napprezza li ġibt il-kitarra u qajjimtilna għall-atmosfera u ġew kulħadd spiċċa iċċabċab u jiċċaqla. Għandi ftit rigali żgħar biex nuri apprezzament tal-li ġejt tiltaqa' miegħi l-lejla. Ħanibatuk minn hawnhekk b'naqratom it-tajbin miegħek grazzi għal Yogiti, verżjonijiet differenti ta' tejjed differenti li tista' tipprepara il-verżjoni klassika jew inkella wkoll bil-misħun, ġifieri tista' tikkrea wkoll il-verżjoni sajfija tal-Yogiti b'ingredjenti naturali u forsi te kiesaħ. Kif ukoll grazzi għal Kuċina Doro ħanittopjawlek il-pentry, pratikament grazzi għal Kuċina Doro ħajkollok dawn l-ingredienti lesti hemmhekk li meta tixtieq tikkombinhom ma' ingredienti oħra favoriti tiegħek dik ir-riċetta partikolari jirnexxilek ittieha twist interessanti. Grazzi ħafna
U l-lejla tajjeb. Grazzi lilek. Happy weekend. Lilkom il-telespettaturi ngħidilkom grazzi tal-li kontu miegħi l-lejla, ngħid grazzi lil Zara li ħadu ħsieb jipprovdu li l-ħwejjeġ u nfakkarkom biex tibatu li ritratt tal-kelb jew tal-qattus tagħkom bit-tema lura lejn l-iskola biex tkunu qegħdin tipparteċipaw f'kompetizzjoni li nidejna ftit tal-ġimgħat ilu flimkien ma' Purina Problem biċ-ċans li terbħu ikel għall-kelb jew għall-qattus tagħkom. Ibatu li r-ritratt tal-kelb jew tal-qattus tagħkom permezz ta' messaġġ privat fuq il-paġna ta' Facebook tiegħi u imbonnici.tv. Jien nawguralkom il-lejl tajjeb u ħaniltaqa' magħkom għada qabel l-aħbarijiet tas-7:30 ta' filgħaxija għall-edizzjoni ta' Prime Time tal-Weekend biex nilagħbu l-logħba kontra 30 sekonda. Il-lejl tajjeb. Ciao. Prime Time qed jiġi mossal lilkom grazzi għal For the love of food, Golden Drop. This is the new Seat Arona. At Continental Cars. Esprit. Solpadeine soluble. St. Thomas Hospital. Total is a great choice. Prime Time jirringrazzja lil Jennifer Demek, the makeup artist. Logo Express. Privé Hairdressing. Oriental. F'dan il-programm deru xi prodotti kummerċjali.